Nifqu issa ar-reklami eżatt wara. Nitkellmu dwar il-messaġġ nisrani permezz tal-mużika, id-dettalji minn hawn u ftit tal-ħin ieħor ibqgħu magħna. Qegħdin issegwu l-aħbarijiet fuq Television Malta. Kif tafu il-mużika twassal ħafna messaġġi. Grupp Zazuħa la 10 snin iduq u jwassal il-messaġġ nisrani permezz tal-mużika kontemporanja. Toma ta' Footprints fis-servizz imħejji minn Sergio Mallia. Dan l-istil ta' mużika Footprints ilhom 10 snin iduq u jwasslu messaġġ pożittiv għall-ħajja. Il-ħames ġuventur immexxija mill-awtur ta' ħafna mill-kanzunetti Hilary Spiteri, prinkiema Bernard Catania fuq il-gitars u l-vuċ ta' Jurgen Xikluna ippreżentaw l-ewwel album sħiħ li jinkludi ż-żewġ singles fl-aħħar sentejn, Red Lines fejn jistmerru l-inġustizzji fil-ħajja u diska The Gift of Life fl-2009 dwar il-krua tal-abort. L-ewwel album tagħhom 777 jinkludu l-aqwa 8 diski u jitrattaw kif jaraw l-imħabba infinita ta' Alla li għandu għal bnedmin. It-tekeli għajna diversi aspetti fosthom in-natura, fosthom il-mod ta' kif Alla jaħdem għal bniedem u propju f'dawn il-kanzunetti jisu nanalizzaw fl-istessin ukoll tipo natu rendi kont dak li Alla jagħmel mal-bniedem. Ħafna drabi sfortunatament dawn huma affarijiet żgħar tal-ġurnata ta' kuljum. Li aħna ma nagħtux każu. Il-grupp Footprints jaħdem ħafna bil-mod tiegħu f'diversi ċentri taż-żgħażagħ u anke parroċċi fl-animazzjoni tal-liturġija permezz tal-Christian Rock. Xogħolhom fl-aħħar jiem twassal ukoll l-Arċisqof Paolo Cremona li faħħal l-impenn taż-żgħażagħ bħalhom fil-Knisja minkejja li ta' kuljum imdawra bis-sekolariżmu. Ma ta' valur kbir għaliex la darba hemm iż-żgħażagħ li jħossuhom identifikati fih u permezz tagħhom jaslu għall-messaġġ li fl-aħħar mill-aħħar il-bend sarek ikun qed jaħdmu l-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu, naħseb li huwa fenomenu sabeħ ħafna kbir ħafna u nagħti kull appoġġ biex dan il-fenomenu jkompli jikber. Il-grupp Footprints huma wieħed minn diversi Christian bands f'Malta jużaw il-ħin liberu jesprimu l-pożittiv tal-ħajja f'dinja fejn l-aħbarijiet ħafna drabu jfinġu biss l-ikraħ tal-maħ.